Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Naħsbu Alla fuq it-tieba tiegħek f'nofs it-tempju tiegħek bħal ismek u Alla hekk tifħirek sa truf il-art jasal il-lemenija tiegħek bis-sewwa mimlija. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex itħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Inti li minħabba fina sirtu bidjenti sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib, mulej ħniena. Inti li qalbek ħelwa u umli, Kristu ħniena. Inti għandek l-klim tal-ħajja ta' dejjem, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubietna jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Nitolbu il-Quddisja b'suffraġġju ta' Gino Tewma. O Alla, inti rġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi jibnek ċekkel lilu nnifsu, imla lil-fidili tiegħek ferħ qaddis, wagħti ilena bla tmiem lil dawk li inti ħlist mill-jasar ta' dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari il-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Ġakob ħareġ minn Birsaba u telaq lejn Ħaran. Wasal f'post sagru u waqaf biex jgħaddi l-lejl għax ix-xemx kienet niżlet u ħa waħda mill-ħaġar li kien hemm u għamilha mħadda għal rasu u raqat f'dak il-post sagru. U ħolom u ras llum wieqaf fl-art bil-quċċata tiegħu fis-sema u beda jara l-anġli telgħin u neżlin miegħu. U lema ħil-mulej wieqaf ħdejh u dan qallu: jien il-mulej, Alla ta' Abraham, missierek u Alla ta' Iżak, l-art li jien triqet fuqha lilek nagħtiha u lil nislek. U jkun nislek bħat-trabb tal-art u int għad tinfirex lejn il-punent, lejn il-vant, lejn it-tramuntana u lejn in-nofsinhar. U jitbirku bik u bin-nisel tiegħek it-tribujiet kollha tal-art. Arani, jien miegħek u nħarsek kull fejn tmur u nerġa' nġibek f'din l-art għax jien ma nitilqekx qabel ma ntemm kull ma għedlek. Imbagħad stembaħ Ġakob mir-raqbda tiegħu u qal: tassew hawn Alla f'dan il-post u jien ma ntbaħħx. U beża u qal: kemm hu tal-biża' dan il-post sagru, dan mhux ħlief dar Alla u dan bieb is-smewiet. U Ġakob qam kmieni filgħodu u ħal ħaġra li kien qiegħed taħt rasu u waqqafha bħala plier u sawwab iż-żejt fuq rasha. U semma dak il-post Betel, dar Alla, waqt li qabel il-belt kien jisimha Luz. U Ġakob għamel weda u qal: All jekk Alla ikun miegħi u jħarisni fit-triq li jinqbad u jipprovdili ħobb x'niekel u l-bies x'nilbes u nerġa' lura bis-sliem lejn dar missieri, Alla tiegħi jkun il-mulej. U din il-ħaġra li jien waqqaft bħala plier tkun dar Alla u minn kull ma tagħtini nagħtik lexur. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla. Alla tiegħi, jien fik nittama. Alla tiegħi, jien fik nittama. Int li tgħix għall-kien tal-għoli li tammar għad-del ta' dak li jista' kollox. Għajt lill-mulej: kien tiegħi u qawwa tiegħi int. Alla tiegħi, jien fik nittama. Alla tiegħi, jien fik nittama. Għaxu jeħilsek mix-xibka tan-nassab u mill-mart tal-mewt. Bir-rix tiegħu jagħtik u taħt ġwen ħajħ tisken għax tarka u korazza l-fedaltà tiegħu. Alla tiegħi,
jien fik nittama. La tħabbeb miegħi jien neħilsu, la għaraf ismi jien inħarsu, u jsejjaħli u jien nwieġbu, miegħu inkun fid-dwejjaq tiegħu. Alla tiegħi, jien fik nittama. Il-qumu brif għal-kelma tal-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu eret il-mewt u dawwal il-ħajja permezz tal-Evanġelju. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien resaq lejn Ġesu wieħed mill-kapijiet inxteħet f'riġlejh u qallu: Binti s'issa għadha kemm mietet, imma inti ejja qiegħed idejk fuqha u tgħix. U Ġesu qam u mar warajh flimkien mad-dixxipli tiegħu. Mela waħda mara li kienet ilha 12 sena sħaħ tbati bit-tnixxija tad-demm resqet lejh minn wara u messitlu it-tarf tal-libsa għax bejn u bejn ruħha qalet: imqar jekk immess il-libsa tiegħu infieq. U Ġesu dar ble magħha u qalilha: għamil il-qalb binti, il-fidi tiegħek fejqitek. U minn dak il-ħin stess il-mara fieqet. Meta daħal għand il-kap Ġesu ra id-daqqaqa tal-flawt u l-folla tan-nies jagħmlu storbju sħiħ u qalilhom: warbu għax it-tifla mhijiex mejta imma rieqda. U qabdu jiddieħku b'Ġesu. Iżda Ġesu keċċa lin-nies il-barra, daħal, qabatit it-tifla u din qamet. U din l-aħbar xterdet ma' dak il-pajjiż kollu. Il-kelma tal-mulej. Namlu sib qasir. Eżis mela din is-silta tirrakkonta żewġ mirakli ta' Ġesu. Il-fejqan tal-mara li kienet ilha 12 sena marida u l-qawmien mill-mewt tat-tifla ta' Ġajru li kellha 12 sena. Issa in-numru 12 fiż-żewġ mirakli mhumiex biex ngħidlek wieħed li jissemma b'kombinazzjoni, imma permezz tiegħu l-Evanġelista qisu rid jgħaqqad dawn iż-żewġ waqtiet f'daqqa waħda. Għaliex? Għax hija l-fidi ta' din il-mara u l-fidi ta' Ġajru li waslu lil Ġesu biex jagħtihom tama ġdida biex jagħmel miraklu magħhom. Eżis, ejja aħna wkoll nitgħallmu u nistaġbu quddiem il-qawwa ta' Ġesu. Min jaf Ġesu kemm jagħmel mirakli magħna, ħafna minnhom nittendu bihom u oħra ma nittendux. Imma l-ikbar miraklu qed jagħmel Ġesu ma' kulħadd, sew mat-tajjeb u sew mal-ħażin, sew min jemmen u sew min ma jemmenx, propju meta l-bniedem iżommu ħaj. Dak huwa l-ikbar miraklu li qed jagħmel il-mulej magħna. U anke il-preċiżjoni tal-bniedem kif jaħdem il-bniedem. Dak li jaħseb il-moħħ tagħmlu l-id. Dak li jaħseb il-moħħ tagħmlu r-riġlejn. Dak li qed jaħseb il-moħħ qed jgħidu bix-xoftejn. Il-bniedem dak huwa l-ikbar miraklu li qed jagħmel miegħu il-mulej Ġesu. U għalhekk importanti ħafna il-fidi li jiena nemmen m'għandi ebda dubju li Ġesu ma jeżistix. M'għandi ebda dubju li Ġesu mhux qiegħed ħdejja, mhux mal-ewwel qajma li jiena nħoss Ġesu jkun prott jiftaħ idu ħajtellani
minn dik il-ħaġa li forsi tkun qed tweġġek. U allura dinja t-talbi li nagħmlu l-Mulej Ġesu ngħidulu infaħruk Mister Qaddis għax ta' min ifaħrek, għax tesseta kbira li inti tajt li libnek Ġesu il-maħbub tiegħek. Eżiż. U dak li rridu aħna nagħmlu ġejna hawnhekk dalgħodu ħaġa sabiħa prosit, ġejna hawnhekk fid-dar talla biex nisimgħu l-kelma talla u nieħdu sem fl-Ewkaristija u nirċievu l-Ewkaristija. Aktar ukoll anke dan il-miraklu ta' Ġesu li d-dinja ma tesgħux irid jinżel fil-qalb tal-bniedem. U rrid jinżel fil-qalb tal-bniedem biex il-qalb tal-bniedem tkun mimlija b'dak is-sabiħ li jaf jagħti Ġesu lil dawk li jħobbuh. Bil-wieqfa. Alla l-missilijiet fis-smewiet għandu għajnejn imdawrin lejn il-bnedmin li tant iħobb, nitolbuh bil-fiduċja u ngħidulu missierna li inti fis-smewiet ismana, missierna. Int li intalla li tista' kollox, ejn li l-Knisja mxerda fid-dinja fin-nuqqas ta' ħila tagħha nitolbu. Inti li bibnek Ġesu Kristu waqqaft is-saltna tiegħek fuq din l-artana, għati paċi u salvazzjoni lil bnedmin kollha nitolbu. Inti li dejjem tisma' lil min jitolbok bil-fidi, farraġ lil min huwa mnikket, għejn bil-grazzja tiegħek lil min qiegħed ibati nitolbu. Inti li inti l-ħajja u l-qawmin tagħna, għati lilna l-koll li qegħdin nieħdu sehem f'din l-Ewkaristija li nagħtu ħajjitna lil ħutna nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu t-talba tagħna. O Alla li tista' kollox, li għal-fidi ta' wieħed biss salvajt id-dinja, għati lilna illi kull darba li niċċelebraw l-Ewkaristija inħabbru l-mewt u l-qawmin ta' ibnek li bih inti fdejtna, inroddulek ħajr u nberku kissa u għal dejjem bi Kristu Sidna. Imbirek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit, ikonna sen fil-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna, qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni Mulej meħżuniti, widnuk tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla illi missier li jista' kollox. Din l-offerta Mulej nikkonsagrawha lill-ismek u nitolbuk li hija s-saffina u tagħtina l-għajnuna biex minn jum għal ieħor nagħmlu opri li jixirqu lill-ħajja tas-sema bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq.
niżuħ ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien roddulek ħajr. Fih aħna ngħixu u nitħarku, fik aħna u dejjem inħossu fuqna t-tiba tiegħek. U sa minn issa, waqt li għandna f'dan il-ġisem, inti tajtna r-ran tal-ħajja ta' dejjem, għaliex aħna għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu li bih qajjimt lil Ġesu mill-mewt u bih nittamaw li nibqgħu ingawdu għal dejjem il-ġid li ksibna bil-misteru tal-għid. Għalhekk inroddulek ħajr u flimkien mal-anġli inxandru l-kobor tiegħek waqt li bla qiegħda intennulek. Qaddis, Qaddis, u li Alla tal-eżerċiti mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs, raddi l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi walla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġrad il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu biex xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Mulej tiegħi walla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwiet għax u l-mulej kull irkoppa temil kull il-sin jistqar Ġesu hu il-mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqoftan Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Ġino Tewma li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel kif huwa bil-magħmudija mitfibnek u bħal ibnek. Hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk li rwieħ li huma minsija minn nieshom.
daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusep żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-Missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil mnoħa tjalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek. Kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddes tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu li ġwanni qal fuqu, dan hu l-ħaruf talla, dan hu li jneħħi d-nobiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Iftu għalkom min għajbiza
Bil-biqfa nejdu ringrazzjament ta' wara tqarbin. Nejdu t-talba ta' San Bernard. Ftakar jal-iżjed ħanina, Om Verġni Marija. Laqat ma nstema li xi ħadd intefa' taħt il-ħarsin tiegħek, talbek il-għajnuna, jew fittex li tidħol għalih u inti ma smajtux. Imma anqal minn dan il-ħsieb għal għandek niġri, ja Verġni Om tiegħi, għandek niġi qudiemek noqgħod, midneb u niedem, ja Om li bentalla magħmul bniedem, la tistmerx it-talb tiegħi, iżda jismani u weġibni. Amen. Nitolbu. Issa li jintlejna bajnuna kbira, nitolbuk mulej biex dejjem tatina jiddoni meħtieġa għas-salvazzjoni tagħna u li qatt ma niefu nfaħruk bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru lil Marija, Om tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li zbaħanja bil-fer taqlubes fin Marija. Ħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed ta' wliedek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.